Matul il-ġimgħa li għaddiet sirna nafu li l-Gvern Laburista ħejja pjan biex ikabbar il-miżbla tal-Matab b'żona li tkabbir tagħha se jkun ekwivalenti għal 35 ground tal-futbol. Dan se jfisser il-qerda ta' numru kbir ta' għalliqi u lajxin ta' ħafna bdiewa u kien għalhekk li fit-tmiem il-ġimgħa saret protesta fit-toroq tal-madwar. Il-kellim tal-oppożizzjoni għal bidja self-employed u negozji żgħar Edwin Vassallo kompla jkun viċin dawn il-bdiewa u magħhom attenda għal din il-protesta. Jiena l-preżenza tiegħi fost dawn il-bdiewa hawnhekk u f'din il-protesta hija l-impenn tiegħi. L-impenn tiegħi bħala l-kellimi għall-oppożizzjoni għall-bdiewa għaż-żgħir f'dan il-pajjiż, imma l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li aħna l-ewwel kontra it-teħid ta' dawn il-226 tomna ta' art biex ikonna estensjoni tal-Matab. Matab li aħna meta konna fil-gvern dejjem wedna li għandha tingħalaq u issa anke l-istess gvern dan kien wiegħed li ħand tingħalaq dejjem Joseph Muscat Herrera qatt ma tkellmu li se jerġgħu ikabbru u jieħdu iktar raba biex ikomplu ikabbru l-miżbla. F'daqqa waħda taħt Roberta Bela wara Farrugia inbidlu l-affarijiet. Fl-aħħar jiem fl-istess żona li l-Gvern irid ikabbar, net news vera li l-iskart li l-familji Maltin jisseparaw fid-djarhom qed jiġi imħallat. F'attività politika fin-Naxxar stess, il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia ammetta li l-iskart se jibqa' jitħallat sal-aħħar tas-sena għax s'issa għadu bla pjan. Jien llum inwedkom illi sal-aħħar tas-sena ħajkonna pjan għall management tal-iskart. Dan fil-waqt li ddeskriva l-kliem użati fil-kampanja Sort It Out minn flus il-poplu Malti bħala kliem sabiħ. Jiġifieri aħna dun morru issa għal dak li pajjiżi moderni llum imxu għalih snin ilu. Jiġifieri il-reducing of waste, reusing u il-recycling. Fl-aħħar jiem il-wib tal-Oppożizzjoni u d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar li wkoll kien preżenti għal protesta tas-Sibt filgħodu nieda petizzjoni kontra l-qerda ta' din l-art, petizzjoni li diġà qabżet l-1000 firma. Ejna derli li bħala deputat tad-distret kelli l-obbligu li mhux inkun passiv, mhux biss nikkritika, imma wkoll nagħmel xi ħaġa li nkun bis-serjetà qed nibgħat messaġġ fl-interess tal-komunitajiet ta' din iż-żona. Hawnhekk ovvjament mhux qed nitkellmu biss fuq il-komunità tal-Matab li nsellminhom minn hawnhekk, tan-Naxxar, tas-Salina, imma jaffettwa wkoll il-Buġibba, il-Qawra u d-żoni tal-madwar. Però mhux biss irrid ngħid ukoll illi l-ambjent tagħna aħna obbligati illi il-politiċi fuq qudiemnet nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet biex inħallu ambjent aħjar milli sibnieh. Illum sfortunatament għandna gvern li falla fil-qasam tal-ambjent u jien bħala politiku li qed nirrappreżenta din iż-żona f'pajjiżna ma rridx inkun kompliċi ma' dan il-gvern illi falla drastikament f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ambjent f'pajjiżna. Wara li ġib daru mal-ħajt, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li se jkun qed jiltaqa' mal-bdiewa issa, meta l-proġett diġà ġie deċiż mill-Gvern. Sallum soluzzjoni għall problema tagħhom qatt m'għandniex. Dan jikkonferma li konsultazzjoni qabel qatt ma saret.